Il-vouchers sarfu fiktar minn 4,000 euro li ntefqu fin-negozju tagħna. Ekstqar sit ta' ħanut tal-ħwejjeġ fiż-Żejtun Vince Mifsud li qalilna kif permezz tal-vouchers in-nies reġgħu tħajru jagħmlu x-xirja tagħhom u bekk reġgħet bdiet iddur ir-rota. Nikkalkula bejn 200 u 230 voucher ġifieri f'dan l-aħħar ma nafx kemm 3 ġimgħat. Għenuna biex nerġgħu nirpiljaw ftit is-sales tagħna għaliex ovvjament kif kulħadd jista' jimmaġina li slowja x-xogħol minħabba din il-problema tal-COVID-19. Dan kien xkembri li għandu ħwienet tal-fwieħa f'bosta lokalitajiet ukoll stqar li l-iskema tal-vouchers kienet bżonjuża ħafna wara ġimgħat bil-ħwienet magħluqin. Spjega kif huwa kien qed jistenna bil-ħerqa għal din l-iskema sabiex jara n-negozju tiegħu jerġa' jirkupra. Nistgħu ngħidu li għedna ħafna, konna qed nistennewha ħafna bħala skema wara 3 xhur kważi magħluqin il-ħwienet tagħna. Eżatt kif bdew in-nies jirċievu l-vouchers bdew jiġu jsarfuhom fil-ħwienet tagħna u isna ġejna bdejna kollox beda ġej suwa normali. Huwa spjega kif meta sema b'din l-inizjattiva tal-Gvern ra kif jagħmel sabiex hu wkoll jikkontribwixxi sabiex l-ekonomija terġa' tqum fuq saqajja u kompla jżid mal-inizjattiva biex il-klijenti wkoll jibbenefikaw iktar mill-vouchers li ta' il-Gvern b'injezzjoni ekonomika ta' 45 miljun euro. Li għamilna zidna mal-20 euro li ingħatat mill-Gvern, zidna 5 euro oħra ekstra ġifieri kull voucher qed nagħtu valur ta' 25 euro u plus li barra il-25 euro fuq il-bilanċ li jkun baqa' qed nerġgħu noffru 15% roħs. Aħna dejjem għedna li aħna wkoll bħala kumpanija irridu nagħtu semna. Ma nistgħux nistennew il-bajt ta' ħalqna ġibli forsi rridu nagħmlu xi ħaġa aħna min-naħa tagħna. L-erba' l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar kif sa issa l fuq minn 90% tal-vouchers tal-100 euro li qed jintefqu fil-ħwienet waslu għand in-nies u r-rispons huwa wieħed pożittiv.